Il-Prim Ministru Robert Abela jinsab fi Brussell hekk kif qed jattendi għal summit speċjali ta' jumej bejn l-erba' u l-ħamis tal-Kunsill Ewropew. F'din il-laqgħa għolja il-mexxejja Ewropej qed jiddiskutu temi kurrenti u oħrajn li joqtu b'mod partikolari lil pajjiżna. Fuq l-aġenda l-mexxejja Ewropej hemm il-kompetittività u s-suq waħdieni. F'dan ir-rigward pajjiżna ilu jaħdem mill-qrib ma' negozjaturi Ewropej fejn insista li minn dan is-suq kulħadd għandu jgawdi l-istess. Fost oħrajn pajjiżna ħadem biex il-kumpaniji jipproduċu il-mediċini jiftħu l-aċċess għal prodotti farmaceutiċi tagħhom għal pazjenti f'kull membru stat tal-Unjoni Ewropea. F'dan is-summit l-eks-Prim Ministru Taljan Enrico Letta se jkun qed jippreżenta ir-rapport li jagħmel dwar il-futur tas-suq uniku wara tqabbad mill-Unjoni Ewropea. F'Jannar li għadda, Enrico Letta kellu laqgħa flimkien mal-Prim Ministru Robert Abela f'Kastilja fejn iddiskutaw dan ir-rapport li kien qed jiġi mħejji. F'din il-laqgħa l-mexxejja Ewropej se jiddiskutu wkoll l-aħħar żviluppi fil-Lvant Nofsani dan wara l-attakk tal-Iran fuq Iżrael. Fl-aħħar summit tal-Kunsill Ewropew li sar xahar ilu, il-mexxejja Ewropej qablu li jkun hemm wafqien mill-ġdid f'Gaza fejn minn Ottubru li għadda inqatlu aktar minn 33,000 persuna. Matul din il-laqgħa se jkun hemm diskussjoni wkoll dwar l-Ukrajna u t-Turkija. Dwar dan tal-aħħar, il-mexxejja Ewropej se jiddiskutu il-futur ta' relazzjonijiet bejn l-Unjoni Ewropea u t-Turkija.